Matul il-jum tal-ġimgħa l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola żaret il-kampus tal-MCAS f'Raħal ġdid fejn intaqgħet ma' studenti u lecturers fost l-oħrajn fl-Istitut tal-Inġinerija u Trasport u l-Istitut tax-Xjenza Applikati. Lecturers u studenti akkumpanjaw lill-President tal-Parlament Ewropew fil-workshops, laboratorji, il-librerija, kif ukoll f'sala li tintuża bi studenti li qed isegwu korsijiet ta' infermiera ikunu jistgħu jagħmlu sessjonijiet ta' prattika. Hawnhekk l-istudenti spjegaw lill-President Roberta Metsola kif permezz tal-korsijiet li qed isegwu qed jitħarġu għall-impjieg li qed jimmiraw għalih. Min-naħa tiegħu il-prinċipal stqar li fl-MCAS hemm bosta faċilitajiet li huma finanzjati mill-Unjoni Ewropea saħansitra istituti sħaħ. Roberta Metsola qalet li permezz tal-kariga tagħha se tkompli taħdem biex aktar fondi ikunu allokati għall-edukazzjoni tat-tfal u iż-żgħażagħ. Hi qalet li l-Unjoni Ewropea se tkompli tinvesti fir-riċerka u l-innovazzjoni u dan ikun ta' benefiċċju kbira tfal, iż-żgħażagħ, il-ħaddiema u min iħaddem. Il-prinċipal tal-MCAS qal il-kollaborazzjoni bejn l-Unjoni Ewropea u l-MCAS tmur lura għal 20 sena u tul dawn is-snin sal-investiment qawwi inkluż f'ċentru tar-riżorsi għall-istudenti li jinkludi wkoll il-librerija tal-kulleġġ. Bħalissa l-MCAS joffri aktar minn 200 kors full-time u 400 part-time lil 10,000 student u studenta.